Il-problema ta' pazjenti li fl-aktar momenti diffiċli għal-jom qed jispiċċaw fil-kuruturi tal-isptar minħabba nuqqas ta' sodod baqgħet tippersisti. F'tentattiv biex jippruvaw jindirizzaw din is-sitwazzjoni, l-awtoritajiet bdew idaħħlu aktar sodod fi kmamar li mhumiex attrezzati biex jieħdu aktar minn pazjent wieħed. Il-kelliem ewlenija laburista s-saħħa Mar Luis Colero Prega qalet li fl-isptar Mater Dei qed tinħoloq pressjoni fuq l-infermiera u periklu għall-pazjenti. Jekk wieħed biss jisemmi xi ħaġa mill-iċken, pereżempju jekk ikollok tnejn min-nies li għandhom bżonn l-ossiġnu, kull ma għandek oxygen point waħda ġo dawn il-kmamar, jew jekk pereżempju xi ħadd iż-żewġ pazjenti għandhom bżonn jgħidu l-infermiera, kull ma hemm bażer wieħed, jiġifieri għandek dawn is-sitwazzjonijiet li huma ħafna reali. Din is-sitwazzjoni qed tmur kontra d-dinjità tal-pazjenti. Jiena naf sitwazzjoni għax rajt anke b'għajnejja fejn persuna li kienet qiegħda f'single bedded u daħlet persuna oħra magħha u li tintuża lifter biex titqandel minn fuq is-sodda biex jużaw dan il-lifter qed ikollhom joħorġu il-pazjent ieħor fil-kurutur. It-tlieta li għadda fil-Parlament il-Ministru Joe Cassar ikkonferma li s-sena li għaddiet biss ma' 7,500 pazjent ħallew jistennew fil-kuruturi tal-Isptar Mater Dei. Mar Luis Colero Prega tgħid li din is-sitwazzjoni hija riżultat tan-nuqqas ta' pjanar tal-Gvern. Dan il-Gvern ma pjana xejn u krea sitwazzjoni tassew inkwetanti, tassew ta' tħassib u li qed naqas ħafna mid-dinjità tal-pazjenti u anke ta' ċertu periklu. Intant, l-Unjon tal-Infermiera u l-Qwiebel l-MUMN qalet li wara biss 3 snin mindu fetaħ l-isptar State of the Art pajjiżna diġà jeħtieġ sptar ieħor għaliex il-Mater Dei mhux jilqa' għad-domanda u l-ħtiġijiet tal-poplu.